Amy Karabot, studenta ta' 16-il sena minn Ħalqormi, rebħet il-premju Anna Muscata Zoppardi wara li rnexxiela tikseb l-ogħla marka f'Malta fl-O-Level tal-Malti li sar is-sena li għaddiet. Amy li għandha għall-qalba ħafna lil sin Malti ħadet l-edukazzjoni tagħha fil-Kulleġġ San Ignazju, 6 snin fil-primarja u 5 snin fih dan l-Iskola Medja tal-Ħandaq. Ma' One News qalet li sa minn ċkunita kienet tħobb ħafna taqra bil-Malti u dejjem għamlet ħilita biex iġġib l-aqwa riżultati. Qalet li wara dan ir-riżultat kien hemm ħafna sagrifiċċji. Bdejt nibża ħafna, però bqajt għaddejja dejjem u kont ragħtija tajba li mar tajjeb. Tagħtawx qalbkom, taraw diffiċli ħafna ma jgħaddu wkoll. Missiera Xarlo attribwixxa s-suċċess ta' bintu għal bosta fatturi fosthom l-imħabba għall-qari u d-dedikazzjoni tal-għalliema tal-kulleġġ. Sem Amy li għamletu kollu billi kienet tistudja ħafna u kienet tuħu interess fit-tagħlim minn żgħira. Naħseb sem tagħna wkoll il-ġenituri li dejjem rabbejnija mill-bidunet. Tħobb il-kodba u tħobb it-tagħlim. U sem ukoll tal-iskola li ta' min jgħid li Amy hija prodott tas-sistema edukattiva tal-Gvern minn kindergarten sal Form 5. Amy qed tkompli bl-istudji tagħha fil-Kulleġġ ta' San Luigi bis-suġġetti ewlenin ikunu l-bioloġija u l-kimika. Ix-xewqa tagħha hi li tidħol l-Università u tistudja l-Mediċina. Il-kap tal-Iskola tal-Kulleġġ San Ignazju tal-Ħandaq, Marija Montebello, iddeskrivit lil Amy bħala studenta bil-aqal u eżemplari għal studenti oħra li fil-ġimgħat li ġejjin se jagħmlu l-eżamijiet tas-sekk u l-medsek. Dan huwa mertu għal ġenituri tagħha li akkumpanjawha matul dan iż-żmien u mertu wkoll għall-għalliema dedikati ta' dan il-kulleġġ li akkumpanjaw ukoll il din l-istudenta mill-bażi sakemm komplew mexjin magħha it-triq sal-eżami tal-matsek u wkoll mertu kif qegħdin ngħidu għal din l-istudenta bil-għaqal. Flaqa fil-Ministeru tal-Edukazzjoni li matula ġiet ippreżentata b'tifkira tal-okkażjoni, il-Ministru Evarist Bartolo feraħ lil Amy u qalilha biex waqt li tieħu pjaċir bis-suċċess li kisbet iżżomm dejjem saqajja mal-art. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.